Kif il-katamaran li fuqu kien hemm il-Papa resaq viċin il-post fejn kellha titniżel l-istatwa u għantlaqa b'ċabċib daq ta' ħornijiet u tixxir ta' bnada ma sa qrib dawna l-gżejjer u hemmhekk kif kien mistenni, però aktar milli kien mistenni, kellu laqgħa tassew sabiħa, l-affarijiet tal-baħar, l-inġenji tal-baħar u dam kif qedtilkom aktar minn kien mistenni dun il-Papa qiegħed josserva dawna xejni hekk sbieħed pittoreski. Minn mijiet ta' nies li okkupaw minn filgħodu postijiet vantaġġuż. Sacerdot kbir wa wkoll nidem li għandu sensibilità poetika u letterarja u daw l-affarijiet lilu jaxfu. Hekk kif issa naraw li l-istatwa ta' Kristu Baħar tal-iskultura Awġi Alfred Camilleri Cauchi titniżżel fil-qiegħ tal-baħar wara li tbirket mill-Qusija tal-Papa. L-organizzatur ta' din l-idea huwa Raniero Borg. Xena ta' sew sabiħa li kif qedtilkom qabel aħna rajniha fit-tul fil-dettalji. Il-Papa ġie ppreżentat ukoll bukkett fjuri li kien marbut ma' l-istatwa. L-atmosfera kienet waħda ta' ferħ u l-Papa għal bosta ħin għad isellem lin-nies preżenti. Fil-fatt iċ-ċeremonja ta' tberik kellha tieħu madwar 10 minuti, iżda din ħadet iktar minn nof siegħa. Wara ċ-ċeremonja l-katamaran salpa lejn il-port il-kbir, akkumpanjat minn diversi inġenji tal-baħar fost il-kant, l-ajat u ferħ dawk kollha preżenti.